Il-Kostituzzjoni ta' Malta tipprovdi di proċedura ta' kif għandhom ikunu ngaġġati persuni fis-servizz pubbliku. Madana kollu fl-aħħar snin żdiedu l-att ta' persuni li jitlu mal-Gvern mingħajr ma tkun osservata din il-proċedura bl-iskuża li dawn kienu ingaġġati abbażi tal-fiduċja li jgawdu. Fir-rapport annwali tagħha l-Kummissjoni dwar is-servizz pubbliku esprimiet it-ħassib tagħha dwar din is-sitwazzjoni. F'Business Breakfast organizzat mill-General Workers Union, il-kellimew l-linja laburista Helena Dalli qalet li hawn nies mas-settur pubbliku, dipartimenti u entitajiet tal-Gvern li qegħdin f'pożizzjonijiet mhux għax jimmeritaw li jkunu fihom, imma għax ġew impoġġija hemm għax il-Ministri għandhom fiduċja fihom. L-Ombudsman, l-imħallef emeritus Joe Said Policino qal dwar dawn il-ħatriet hemm nuqqas ta' ftehim bejn l-uffiċċju tiegħu u l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Il-każ tal-trusted person kien fi ġrin. Għamel il-kwistjoni ma' l-uffiċċju tagħna, u nista' ngħid li fuq dawn hemm fuq trust nuqqas ta' ftehim fuq interpretazzjoni bejn l-uffiċċju tagħna u l-OPM. Aħna sostnu t-teżi li għandha tiġi definita fl-erba' ħjar. Dwar is-servizz pubbliku tkellem ukoll il-President tal-Forum John Bencini li qal kif illum il-Gvern madux il-model employer li kien fil-passat. Is-suġġett tal-Unjoni Ewropea kien trattat fid-dettall mill-kap tal-Music Vanni Xwiereb, mill-lecturer u preżentatur Andrew Azzopardi, kif ukoll mill-kelliema u l-linja laburista Carmen Novella. Fit-tmim tal-aħħar Business Breakfast, is-segretarju ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb qal li l-Unjon lesta taħdem ma' Gvern ġdid għad wettieq ta' proposti li l-Unjon qed ressaq lill-partiti politiċi. Semma kif fost l-iktar proposti importanti hemm dawk li l-ħaddiema fil-forzi tal-ordni bħal pulizija u soldati jingħataw id-dritt li jsibu f'Union. U l-eks ħaddiema tal-korpi jingħataw l-istess pensjoni bħal ħaddiema oħra tal-Gvern.